Fil-budget tas-sena d-dieħla, is-settur turistiku se jkun qed igawdi minn budget rekord ta' 95 miljun euro. Dan intqal mill-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar il-miżuri tal-budget f'dan is-settur. Il-Ministru Farrugia Portelli qalet kif waqt il-pandemija 8,000 ħaddiem fis-settur turistiku ħatfu l-opportunità u għamlu kors bl-aħlas sabiex itejbu l-ħiliet tagħhom f'dan is-settur. Dan huwa budget li se jkompli jibni fuq ix-xhur li għaddew. Primarjament ħadna ħsieb illi naraw li l-ħaddiema tagħna jaħtfu l-opportunità dawk il-ħaddiema fit-turiżmu b'kollox kien 8,000 ruħ illi ħadu korsijiet ta' taħriġ b'xejn investiment ta' kważi 6 miljun euro. Il-Ministru Farrugia Portelli qalet kif is-sena d-dieħla se jkun qed jibda proċess sabiex jibdew isejru proġetti ta' tisbieħ f'Boġibba, fil-Birgu, f'Witilgħajn u Wiżżurrieq. Barra minn hekk b'investiment ta' 50 miljun euro se jerġgħu jingħataw il-vouchers li qed jgħinu lil dan is-settur, fejn 30 miljun euro mistennija jgħinu lis-settur turistiku. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari għall Promozzjoni tal-Konsumatur Deo De Battista qal kif se jitkompla x-xogħol ta' tindif li sar din is-sena flimkien ma' investiment f'apparat li jnaqda fil-graffiti. Is-Segretarju Parlamentari De Battista qal kif din is-sena l-Awtorità tal-Konsumatur għenet ħafna nies, speċjalment dawk li kellhom vjaġġi ppjanati u li tħassru minħabba l-imxija. Issa b'dan il-budget, il-way forward ħalli nkomplu fejn ħallejna ma mingħajr ma nifuqat. Il-cleansing ikompli u qed ninvestu f'makkinarju ġdid, il-Medicines Authority qed inħarsu lej medical devices issa li jiġu kontrollati bħal mediċini u l-MCCA qed tkompli tiżviluppa it-tekniċi tagħha biex il-konsumatur ikun iktar protett.